Dinja l-poddata numru 645 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu mingħand Luke Chappell, Dylan De Bono, The Travelers u Gaia. U nibdew billi nisimgħu lil Gaia fl-imkien ma' The Crowns. The games we used to play would never stop for anyone. Never look back, we would run like we were trying to catch the sun. It takes your mind away. Perfect weather or a rainy day, but back to present day is all the time we had just flew away. But when I try to rewind in the back of my mind, I realize that I got left behind. At the time I sing this line, it didn't turn out how I designed. I never tried to align and read the signs, though I know that I would be just fine. I'm never standing by when I remember. Crowns fl-imkien ma' Gaia Kawki tlaqana għal poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 645 f'din is-sensiela ta' poddati. Llum issibu id-dettalji dwar din il-poddata kif ukoll il-poddati l-oħra kollha qabel din tal-lum permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. Naddu għal silta oħra l-lum għandi 4-5 siltiet fil-fat illi kollha kemm huma daqqejthom fil-programm ta' Mużika 21 fuq Campus FM diġà. Ngħidilkom dwar dan dal-waqt wara li nisimgħu din is-silta mingħand Luke Chappell il-ġdida tiegħu jisimha A House Is Not a Home. Inside a world with different strangers, different faces, no. And now I'm getting old, so I can't help it, I can't fake it anymore. And I've been driving down the interstate, and I've never felt so far away from home. And I feel sorry for the ones that stayed, 'cause I never knew what I could say to them. Now I'm feeling all alone. Tell my mama I'll be fine, tell my dad that I'll be happy, and I swear I'll be alright once I'm near the place I started. Tell my mama I'll be fine, even though I feel exhausted, but I know our house is not a home. No matter where I go through phases, different stages on my own. And every grudge I hold, I need a shoulder, can't get over my own faults.
I've been driving down the interstate and I've never felt so far away from home. Yeah, yeah. And I feel sorry for the ones that stayed, 'cause I never knew what I could say to them. And now I'm feeling all alone. Tell my mama I'll be fine, tell my dad that I'll be happy, and I swear I'll be alright once I'm near the place I started. Tell my mama I'll be fine, even though I feel exhausted, but I know our house is not a home. Tell my mama I'll be fine, tell my dad that I'll be happy, and I swear I'll be alright once I'm near the place I started. Tell my mama I'll be fine, even though I feel exhausted, but I know our house is not a home. I'll be happy, I'll find my way back home, and I'll be happy again. House is not a home, il-ġdida ta' Luke Chappelle mek waqt il-mużika mod ieħor. Imma għattilkom li dawn daqqejtom kollha fuq mużika 21 fil-verità din ta' Luke Chappelle issa kun daqqejta sakemm toħroġ din il-poddata, imma għadni ma daqqejtiex waqt li qed nirrekordja din il-poddata. Mużika 21 huwa programm simili għal din il-poddata ta' Mużika 21 huwa sija sħiħa u sija sħiħa fejn apparti materjal ġdid kif nagħmlu f'din il-poddata mod regolari, nisimgħu wkoll sejjes oħra minn Malta tas-seklu 21 jiena ngħid. Imma insomma naħseb l-aktar ħaġa faċli huwa li tmorru fuq il-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com jekk ma tisimgħux dak il-programm fuq il-radju nhar ta' tnejn f'nofsinhar jew il-ħamis fis-sitta ta' flaxija tistgħu ssibu anke il-programmi permezz ta' ToniSant.com. U ngħaddu għal oħra ġdida. Din hija ta' Dylan Bono tiegħu jisimha You Got Me So High. Tell me, girl, what is it you want? Yeah, we've been messing around, and I don't want this to end, although it's not a home. Nobody knows what's going on. Nobody knows what's going on, baby. And I can help that you turn me on. And I can help that you turn me on, baby. Baby, baby, you got me so high. Did you get to my home? Started out with just a little bit of fun, and now we can be apart. Nobody knows what's going on. Nobody knows what's going on, baby. And I can help that you turn me on. And I can help that you turn me on, baby. Baby, you got me so high.
You Got Me So High emek mela minant Dylan Dabono. U permezz ta' dik il-website li semmejtilkom diġà, jiġifieri ToniSant.com, hemm ukoll mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi, jiena nupi ġirdejjem nisma' minn għandkom semmiew segwaċi ta' din is-sensiela ta' poddati, mod partikolari meta tixbdula l-attenzjoni lejn xi ħaġa jew oħra li forsi nkun nistanka ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati jew anke fil-programm ta' Mużika 21. Issiburi wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, insomma faċli ferm biex tagħmlu kuntatt miegħi, tistgħu anke ssibu l-verżjoni video ta' Mużika Mod Ieħor permezz tal-YouTube. U hemmhekk jekk tagħmlu subscribe u tażlu dik il-qampina tirċievu notifikazzjoni kull darba li toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Ħanaddu għal ġdida ta' The Travelers. Din isimha Ħobbni Kemm Trid. Dejjem xtaqt li lilek ngħid jekk tafx fejn Nieħdu grokking għawdu sajf u xejn Insir nafek ftit aħjar jew forsi wara mmorru d-dar biex naraw film bħal żewġ tfal żgħar jekk trid hemm ħafna jiex nista' nurrik bħal xiex Ktiblek diska biss għalik ma smajtix Sellifni dejk ħalli norik il-qalb indoq għalik f'dan il-konċert li tantu kbir Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm trid Għasam ftit il-slibijiet għaxek Jien insir nafint minn intom daqsej Niddiskutu l-pjanijiet il-modija dajiet li tifjorixxi għal xi żmien Astrat Klim bla bażi u bla fatt tal-ħsieb Nimxu b'tama l-qoddim pass pass Sellifni dejk ħalli norik id-dinja kollha jenna dik għax bħalek żgur mhux ser insib Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni kemm trid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm trid Ħobbni kemm trid mela il-ġdida ta' The Travelers. U qabel ma ngħaddu għall-aħħar silta li hija oħra bil-Malti, apparti din ta' Travelers, taqbel ifakarkom ukoll fir-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project mingħand il-Multimedia Memory Preservation fuq m3p.com.mt. U bħalma ngħidilkom dejjem fil-verità huwa hemmhekk fejn insommu d-dettalji ta' dak kollu li huwa għaddej, apparti l-programm Mużika 21, apparti il-website ToniSant.com, m3p.com.mt huwa fejn nittamaw li jibqa' xi ħaġa minn dak li għaddej bħalissa meta jgħaddu snin u l-preżent isir il-passat. U biex nagħlqu il-ġdida ta' Gaja bil-Malti din isimha Taħt Harstek.
marbut flagellat dak li nġarret fil-ġuf rajtom jabbuh bis-salib xtieqat nislet fik taħt ħarstek somna kull-jum taffilna rimors ta' dnub Aħfrinna kemm weġġajnik wisqana dajfin għax mitin bini dittama daruna l-insin tant tbattija tuli triq taħt il-ewda waqgħet l-darbit rajt u bajnejk miksurin f'qalbek kejt fiskiet bħarstek lej kont hemm taħt is-salib u isbatut sal-aħħar nifsijiet biex b'demmu stess bdejna l-koll minn dnubitna ħarstek somna kull-jum taffilna rimors ta' dnub Aħfrinna kemm weġġajnik wisqana dajfin għax mitin bini dittama daruna l-insin ma min qalbna nitolbuk kull minnu mitlu Żomna il-bot mit-tiġrib da ma nsibu fik fawar qlub u lidek bil-barkiet nimxu warajk li nħajja mingħajr tmiem dejnik ngħid stess fis-smewwiet Kristur sostrempi U bil-vuċi ta' Gaia Kawki u s-silta taħħa taħt Ħarstej, għana ġejna f'tmiem ta' poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena ma fadalli xejn li fadejn nfakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Ħudu sib tagħkom infuskom u sadattant minn qalbi nawguralkom is-saħħa.